Mill-inqas 50,000 ħaddiem impjegat mal-privat mhux se jieħu xejn mill-pakkett li ħabbar il-Gvern. Il-massimu ta' 800 euro se tkun qed tingħata lil 60,000 persuna. 50,000 ħaddiem ieħor se jkunu qed jieħdu sa massimu ta' 147 euro fix-xahar. L-azzjendi affettwati fl-eqqel ta' din il-kriżi minħabba li kellhom iwaqfu ħesrem l-operat tagħhom jinkludu il-lukandi, ristoranti, ċertu retail outlets, azzjendi tal-ivvjaġġar, operaturi ta' trasport, stabilimenti tad divertiment, kumpaniji tal-kiri tal-karozzi, stabilimenti kummerċjali, security, azzjendi ta' reklutaġġ, barbiera, beauticians u hairdressers. L-azzjendi illi jieħdu 800 euro tal-Gvern iridu jiggarantixxu li joffru tal-inqas 400 euro oħra ta' paga fix-xahar sabiex il-ħaddiema jkollhom mal-1,200 euro garantiti. B'kuntrast, il-ħaddiema fis-setturi l-oħra li kienu affettwati minn konsum imnaqqas u li jgħoddu total ta' 50,000 post ta' xogħol jew 30% tas-settur privat se jkunu qed jingħataw biss 147 euro fix-xahar. Din lotja ta' 147 euro se tkun għal ħaddiema illi joperaw f'negozju fabbriki bħal birreriji u produtturi tal-inbit, furnara u produtturi tal-ikel, fabbriki tat-tessuti, fabbriki li jipproċessaw il-laħam, it-tiġiġ, fabbriki tal-ħalib, min jaħdem fil-proċessar tal-patata u l-ikel tal-annimali, dulċiera, ħwienet tal-laħam, ħut tal-frottu tal-ħaxix. Servizzi oħrajn jinkludu wkoll dawk tal-istampar, industriji marbuta maż-żeba u l-plastik, fabbriki tal-ħġieġ, fabbriki tas-siment, negozji li jaħdmu fil-ħadid, fabbriki li jipproduċu komponenti elettroniċi, mastrudaxxi, fabbriki tal-alluminju, ġojelleriji, ħwienet tad-deheb, ħwienet tal-apparat tad-dawl, showrooms tal-karozzi u ħwienet tal-computers. Dawn il-ħaddiema kollha se jieħdu 147 euro biss fix-xahar. Il-kumpanija Awċin u minnu self-employed waħdu mhux fis-settur turistiku se jieħu ħaq jumejn paga fil-ġimgħa, ċoe 294 euro fix-xahar. Filwaqt li dawk is-self-employed li jimpjegaw in-nies magħhom se jieħdu 3 ijiem tal-paga minima fil-ġimgħa, ċoe 441 euro fix-xahar. Net News jinsab ukoll infurmat li negozju għadu ma jistax japplika għal dan il-pakkett ta' għajnuna għaliex l-applikazzjoni mhijiex online, dan meta ħafna sal-aħħar tal-ġimgħa suppost iridu joħorġu l-pagi tal-impjegati tagħhom.